Il-Partit Nazzjonalista huwa wkoll kontra li jkun hemm aġenzija għall-infurzar lokali. Għal dan il-għan ressaq mozzjoni fil-Parlament bil-għan li ħassar l-avviż legali li ħoloq din l-aġenzija li hija kruċjali biex jinbidel il-mod kif sallum ħadmu l-gwardjani lokali. Il-Ministeru tal-Ġustizzja u Gvern Lokali irreaġixxa għal din il-mozzjoni billi qal li l-Aġenzija hija għodda biex tinħoloq iktar ġustizzja u sensibilità f'dan is-settur. Dan billi timmassimizza r-riżorsi sparpaljati li jeżistu llum bla naħar jkun li s-sistema tal-infurzar ma tibqax magna ta' ċitazzjonijiet. Bħalissa l-infurzar lokali huwa fidejn 5 reġjuni li fi kliem il-Ministeru tal-Ġustizzja u l-Gvern Lokali qed jagħmlu minn kollox minn barra jaġixxu ta' reġjuni. Intqal li issa li se titwaqqaf l-Aġenzija se jkollhom l-opportunità li jservu l-funzjoni vera tagħhom li jkunu is-saf tan-nofs bejn it-68 kunsill lokali u l-Gvern ċentrali. Il-Gvern qal li l-Aġenzija se tkun qiegħda tidħol f'konsultazzjonijiet kontinwi ma' reġjuni u l-kunsilli lokali biex tkun sensittiva għal ħtiġijiet tagħhom u se tara li fl-operat tagħhom il-gwardjani lokali jaqdu wkoll funzjonijiet kruċjali fil-komunitajiet li mhumiex relatati unikament ma' ħruġ ta' ċitazzjonijiet.